kien hemm budget li qed jippjana, qed ja għandu viżjoni, però importanti hawnhekk tidħol il-kawtela tal-Union li l-viżjoni tmur oltre mill-karti. Ġifieri dan mhux kwestjoni li impenġu fuq il-karti, imma l-importanti huwa li meta qed nagħmlu budget ta' pajjiż inkunu qed nagħmluh biex matul dik is-sena inwettqu dak li qegħdin ngħidu. Ġifieri jiena kważi kważi naqkrit għal ikolli lejn dan il-budget huwa li f'ħafna punti tiegħu tkellem fejn ħanibdew dialogu. Le, inti suppost il-bieraħ preżentajtilna the actions to be taken u mhux il-dialogu li suppost beda qabel, ħafna xhur qabel ma beda ma ġie dan il-budget. L-ewwel relazzjoni tal-UHM kienet fuq punti prinċipali fejn kien hemm proposti mill-budget li ġew aċċettati. Rajna kif il-Gvern aċċetta il-proposta tal-UHM fejn jidħlu l-kontratti, allura issa ħa naraw li l-liġi u t-teknoloġija se jiżżewġu flimkien biex naraw li kull ħaddim Malti Għawġi ikollu kontratt, kull kontratt ikun applowdjat u rreġistrat, kulħadd ikollu daħli huma basic minimum rights qegħdin fil-kontratt tiegħu b'mod awtomatiku m'għandux għalfejn jiġġieled tal-jum u kull ħaddiem ikun jista' jiddawnlowdja u jniżżel il-kuntratt tiegħu u bil-kumdità tiegħu ġewwa daru u jieħu l-parir li jrid fuq ukoll. Naħseb din ħad tkun mod ta' kif niġġieldu l-abbuż u l-prekarjat fil-qasam tax-xogħol. Barra minn hekk il-UHM għadha temmen li l-kooperattivi tista' tkun bħala soluzzjoni lejn id-dinja tax-xogħol, mod ta' kif norganizzaw il-ħaddiema tagħna. Il-bieraħ fil-budget il-Gvern semmaw miss mal-proposta tal-UHM, però ninnotaw b'deżappunt li fetaħ il-paragrafu tiegħu billi qal se nibdew id-diskussjoni. Se nibdew id-diskussjoni mhijiex il-mod li tippretendi l-UHM, meta aħna bħala Union ilha daw l-aħħar sentejn nitkellmu diġà kellna proposta oħra fil-budget u ma ġie rrealizzat xejn u din it-tieni darba li qed joħdilna din il-proposta. Issa nippretendu li mill-kliem ngħaddu għall-fatti u l-affarijiet li għandhom jidħlu matul is-sena li ġejja. Kien hemm ukoll il-kwestjoni tat-taxxa li ġieti b'naqsa fejn jidħlu l-extra duties tal-pulizija, dan aħna l-qajnieh u hija xi ħaġa pożittiva ħafna, però ġbidna l-attenzjoni tal-Gvern li l-membri tagħna li huma soldati tal-extra duties aqas biss qed jitħallsu, aħseb wara kemm se jiggwadanjaw mill-taxxa ridotta li hemm illum. Kien hemm ukoll il-kwestjoni ta' il-proposta anzi tal-Active Labour Market Policy biex ikollna l-istitut tal-Active Labour Market Policy. Il-Gvern aċċetta din il-proposta u ħajkun hemm l-istitut, però qed ngħidu wkoll il-Gvern importanti li jkollna vot ta' budget ta' flus għal dan l-istitut. Mingħajr flus mhux se nirnexxiena nagħmlu l-ebda istitut is-sena d-dieħla. U l-proposti tal-budget il-UHM ma tagħmilhomx għal diskors tal-budget imma tagħmilhom għas-sena ta' matul dak id-diskors biex tara li jidħlu fis-seħħ u jirrealizzaw irwieħhom.